Il-ħamis filgħodu d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista Tony Abela żar Biżebbuġa iltaqa' ma' wħud mir-residenti waqt li kienu qed jagħmlu x-xiri mis-suq. Biżebbuġa se tkun waħda mill-lokalitajiet fejn se ssir l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali f'April li ġej u f'isem il-Partit Laburista se jkontestaw 6 kandidati. Uħud mir-residenti ta' Biżebbuġa li ltqajna magħhom jinsabu kuntenti bil-mod ta' kif il-Kunsill qiegħda l-bżonnijiet tan-nies tal-lokal għalkemm it-trasport pubbliku jidher li għadu ma laħaqx l-għanijiet tiegħu. Pereżempju waħda mill-elementi tqajt magħhom forsi l-awtoritajiet jismawni illi huma nieqsin minn trasport pubbliku kontinwu ta' spiss. Jien fil-fema tiegħi naħseb din hija problema ilhom żmien twil jgħiduha nittamaw li f'qasir żmien din tiġi riżolta. Fid-dawl ta' dan Tony Abela nfasizza l-importanza li nżamm kuntatt man-nies biex il-politiċi jkunu jafu sew l-aspirazzjonijiet tagħhom. Naħseb biex tkun taf x'inhu għaddej titmur is-suq għax in-nies jitkellmu. Jiena dejjem ngħid hija ħasra li daw żjad nagħmluhom waqt kampanji elettorali. Jiena naħseb li wieħed ukoll jara fit-tul u daw it-tip ta' żjarat okkażjonalment għandhom jibqgħu jsiru. Però li hu ċerta u hekk Biżebbuġa sar ħafna xogħol. Huwa żied jgħid li dan il-Kunsill b'maġġoranza Laburista għandu jservi eżempju għal kunsilli oħrajn biex jagħtu lir-residenti dak li jxirqlhom.